Kull meta jitla fuq il-bejt missieri kien dejjem jaqaf iħares lejn il-ġinien. Mhux lejn il-ġinien ċkejken tagħna, imma lejn ġinien daqs baħar li kien misma tagħna. Ġinien abbandunat mimli ħaxix mola 4 piedi u miżgħud bil-bottijiet u l-kaxxi u l-platti mkissrin li kienu jixħtu ġo fih il-ġirien. Skont missieri snin ilu dak il-ġinien kien jagħmel mal-palazzi l-kbir tal-pjazza. Iżda jingħad li kienet inqalgħet xi tilwiema bejn is-sit u l-kerrej u s-sit ħalġin lura f'idejh u għalaqlu l-aċċess min-naħa tal-palazz. Kont tista' tidħol għalih biss minn bib ċkejkek kien jagħti għall-isqaq ta' wara. Faqas il-żmien kemm il-ġnien kif ukoll il-palazz sfaw mitluqin u minsijin minn kulħadd. Ħlif minn missieri. Xi darba dak il-ġnien qatt nixtrih kien itenni missieri kull meta jitla' fuq il-bejt u jaqaf jitpaxxa b'dik il-medda żdingar u nibdlu f'ġenna tal-art. Dak iż-żmien ma kellix aktar minn 7 snin. U kliem missieri kont inqisu bħala silta minn ħrafa. Kull meta f'lili sħan ta' wissu konna l-koll nitlu għall-arja fuq il-bejt, missieri kien dejjem jirrakkunta l-istejjer dwar il-ħlejja strambi li jgħixu f'dak il-ġinien mudlam. Il-farfettel il-vjola li kien jittajjar fil-baxx u jqattar id-demm. Iċ-ċawla l-kattiva li kienet tbejjed ġo s-siġra l-kbira taż-żebbuġ. Il-bebbux jixel li kien joħorġ jippassiġġa f'qamar kwinta. Imma l-aktar storja li kienet toġobni u tkexkixni kienet dik dwar il-bima selvaġġa li tieħu ħafna suriet u li ħadd qatt mara, imma l-ġirien kienu jilmħu l-ħurriq jinferaq waqt li tkun għaddejja tlebbet minn ġo nofsu. U binar erħi li ntla fuq il-bejt ninħebba wara l-opra morta u noqgħod innemmes u naħsess lil ġinien tal-palazz bit-tama li l-maħ xi wieħed minn dawn il-ħlejja li missieri kien midħla tagħhom sewwa. Darba waħda is-sibt filgħodu ġew id-dar tagħna żewġ bennejja mobbijin bil-għodod u bdew jiftħu bib ċkejken mill-ġardina tagħna għall-ġinien il-kbir. Il-ħolma ta' missier kienet seħħet. Kien irnexxielu jixtri dak il-ġinien. Jew jieħdu b'ċens ma niftakarx sewwa. U dakinhar bdiet l-avventura. Qatt ma ninsa l-ewwel darba li rfisna ġo dak il-ġinien. Konna bissina, missieri u ħija l-kbir li dik il-ħabta diġà kellu 19-il sena. La kien jidru passaġġi, la modijiet, kollox ġungla ta' frijaj u liedna u xtil tal-passjoni, la rinċ tal-bakkaljaw immuffat u siġar tan-nasplu taċ-ċiċru, kollha bilaċ u makusin, ħarsu lejna sospettużi u jagħtuna l-gambetti. Minn ġo nofsru qalellux, il-maħni tawlu parajnejn bla ħabba u moppa xuxa nnuklata. U skoprejna li xi darba kien hemm vaska. Missiera qaċċa titskuk tal-lellux u minuta wara tfaċċa minn ġo nofshom anġlu mbaċċaġ rikeb fuq bronija daqsix bit-bissima tomma taħassu moffa. Missieri kien waqfa ħares lejh. Mbaġġara ħarstu lil ġungla kollha u ma taħt lil sin smartu jgħid tibżax. Nimmansaw għal dil-bima selvaġġa. Nimmansaw u nġibu għat jikol minn idejna.